Fil-każ TRC fejn ingħataw $10 miljun fajnuna mill-gvern preċedenti minkejja twissijiet serji, hemm responsabbiltajiet x'inġarru. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fil-Fgura. Fil-waqt li rikonoxxa li fin-negozju dejjem hemm riski, il-Prim Ministru kundanna l-mod ta' kif din l-għajnuna ingħatat minkejja li rapport ta' due diligence kien jgħid li l-investituri seta' kellhom x'jaħbu. Kellhom rapport bħal dan u xi ħadd x'imkien u jien għandi l-karti iffirmati. Rajthom, naf min iffirma. Kien hawn li l-Prim Ministru tkellem dwar kif hemm responsabbiltà x'tintrefa' filwaqt li jagħmel numru ta' mistoqsijiet li għandhom ikunu mwieġba. Min iffirma biex dawn l-10 miljuni ingħataw lil din il-kumpanija? Min iffirma kien jaf b'dan ir-rapport ta' due diligence? Jekk le, min kien jaf bih dan ir-rapport? U min ħbih mingħand min? Fl-istess diskors il-Prim Ministru qal ukoll li l-Oppożizzjoni għadha ma qabditx il-kaptu dwar il-politika tal-enerġija. Dan meta l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jgħid li m'hemmx bżonn ta' power station ġdida li jfisser aktar tniġġis u kontijiet ogħla. Irrefera wkoll għall-aġir tad-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn inqabad ma jgħidx il-verità u wara qal li nesa laqgħa mal-protagonist tal-iskandlu taż-żejt. Sostna li din l-attitudni saret sintomu tal-Partit Nazzjonalista. Il-partit tal-ma niftakarx u ma nafx. Jien ngħid il-poplu jaf u l-poplu ħajibqa' jiftakar il-gvern ta' qabel x'kien jagħmel u jaf u jibqa' jiftakar dan il-gvern.